Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. F'din id-dar tal-om ħelwa tagħna Marija mis-Santwarju ta' Pinu insellmulkom tislima lill-ommijiet kollha, il-dawk li jixtiequ jsiru ommijiet. Illum jum l-om, ekkejja wħuti f'din l-Ewkaristija nitolbu maħfra mid-dnubiet in-noqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-klim blemin u billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-oli tas-smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġir, inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħen għalina, int li tneħħi id-nubiet tad-dinja il-qajt talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħen għalina, għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Din hija l-qudiesa komunitarja tas-Santwarju qed nitolbu għal Giuseppe Benvenuta Salvu Attart, il-mejtin tal-familja Biġeni, is-sorijiet Dominikani għall-intenzjoni tagħhom, Mons Ewkaristiko Sultana u Gigi Rapa. Nitolbu u Alla li tista' kollox għamel li niċċelebraw b'ħerqa kbira dawn il-ġranet ta' ferħ li fihom qegħdin nagħtu ġieħ lil mulej li qam mill-imwiet u għatina li l-istess semil tagħna jkun xhieda tal-ġrajja li llum qegħdin infakru bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Filippu niżel f'belt ta' Samarija u xandar lil Kristu lin-nies tagħha. Il-folol tan-nies fehma waħda kienu jqogħdu attenti għal dak li kien jgħidilhom Filippu. Meta kienu jisimgħuh u jaraw il-mirakli li kien jagħmel. Kien hemm nies maħkuma mill-ispiriti ħżiena u dawn bajjad kbir kienu joħorġu minn ħafna minnhom u ħafna nies oħrajn mifluġa jew tsoqob kienu jitfejqu u kien hemm ferħ kbir f'dik il-belt. L-Apostli li kienu Ġerusalemm semgħu li Sammarija laqat il-kelma tal-Alla u bagħtu hemm lil Petru u lil Ġwanni. Dawn niżlu hemm u talbu biex dawk li jemmnu jirċievu l-Ispiritu Santu. Għax l-Ispiritu Santu kien għadu ma niżel fuq ħadd minnhom, imma kienu tagħmdu biss f'isem il-mulej Ġesu. Imbagħad l-Apostli qiegħdu idejhom fuqhom u rċivew l-Ispiritu Santu. Il-kelma tal-mulej roddu ħaj lill-Alla. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għannu s-seb ta' ismu, xandru s-seb u t-tifħir tiegħu. Ejdu lill-Alla kemm int tal-biża' femilek. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha.
L-art kollha tatik qima, tannilek u tanni lill-ismek. Ejjew waraw l-emejjel talla, tal-biża' femilu fost il-bnedmin. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Biddel il-baħar fart nixfa. Għaddew bil-mixi minn nofs xmara. Għalhekk nifirħu bih u jsaltam bil-kobor tiegħu għal dejjem. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Ejjew isimgħu u ngħidilkom, intom il-koll li tibżgħu minn Alla, ngħidilkom x'għamel miegħi. Imbierek Alla li ma warrabx it-talba tiegħi, ma warrabx minn fuqi it-tjiba tiegħu. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu. Eżjes, lil-mulej Kristu qazzu b'qalbkom, kunu dejjem lesti biex tagħtu tweġiba lil kull min jitlobkom il-għala tat-tama li għandkom. Imma wieġbu bil-ħlewwa u bir-rispett. Żommu safja l-kuxjenza tagħkom biex meta jgħidu fuqkom dawk stess li jkasbru l-imġiba ta' batajkom fi Kristu ikollhom għal xi jistħu. Jekk din tkun ir-rieda t'Alla, aħjar żbati għax tkun għamilt it-tajjeb milli għax tkun għamilt il-ħażin. Għax Kristu wkoll miet darba għal dejjem imħabba dnubiet u li kien ġust miet għall-inġusti biex irassaqkom lejn Alla. Kien moti l-mewt fil-ġisem imma ħal ħajja fl-ispirtu. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħaj id-Alla. Umu bil-wifq. Jekk xi ħadd iħobbni ħares kelmti jgħid il-mulej u missier jħobbu u aħna niġu u nagħmlu għandu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jekk tħobbuni ħarsu l-kmandamenti tiegħi. U jien nitlob lill-Missier u hu jagħtikom difensur li jibqa' dejjem magħkom, l-Ispirtu tal-verità li d-dinja ma tirċevihx għax id-dinja la taraħ u laqqas tarfu. Iżda intom tarfuh għaliex jammar magħkom u huwa fikom. Ma nħallikomx il-tima. Nerġa' niġi għandkom. Ftit ieħor u d-dinja ma taranix aktar. Iżda intom għad tarawni għax jiena ngħix u intom ukoll għad tgħixu. F'dak il-jum intom tarfu li jiena f'missieri u intom fija u jiena fikom. Min iżomm il-kmandamenti tiegħi u jħarishom, dak hu li jħobbni. U min iħobb li jħobb ukoll il-missieri u jiena wkoll inħobbu
u nuri li l-nifsi lilu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Is-santwarju ta' Pinu jiġbor madwar il-Madonna ħafna l-tiema. Fid-diskors tal-aħħar ċena tinsewx issa qegħdin ftit qabel in-novena tal-Ispirtu Santu. Qegħdin ftit qabel Eid il-50 Pentekoste li se niċċelebrawh fl-24 ta' Mejju. Issa Ġesu qed ikellem lil dawk li huma tal-qrib. Immaġinaw l-aħħar ftit sigħat tal-ħajja tiegħu qiegħed fiċ-ċenaklu l-kamra ta' fuq. Madwaru hemm dawk li hu kien istitwixxa bħala saċerdoti. Kienet il-jum li fih waqqaf is-saċerdozju Kattoliku, imma mhux biss. Biex jibqa' magħna waqqaf is-sagrament tal-Ewkaristija u kif qiegħed hekk jgħidilhom min iħobbni iħares kelmti. Jgħidilhom taqtgħux qalbkom, mhux se nħallikom weħidkom, se nibgħatilkom difensur. Id-dinja ma tarfuhx, imma intom iva. U dan id-difensur l-Ispirtu Santu li bagħat fuqna Ġesu, li bagħat fuqna il-Missier, aħna nirċevuh bħala rigal kbir u jammar fina, mhux il-bot minna. Jimxi magħna, jgħix fostna, jgħix ġewwa fina, u dan u l-Ispirtu tal-verità li jagħmlilna kuraġġ. Imbagħad ikompli jgħid Ġesu lilkom il-tiema ma nħallikomx. Donnu kien jaf li hawn ħafna nies li huma l-tiema. Issir il-tim meta tmut lek ommok. Issir il-tim meta titlef il-ġenituri. Issir il-tim meta ikun hemm problemi fil-familja u jgħidulek jien kemm nafu l-missieri. Jien kemm nafa l-ommi abbandonatna żgħar. Donnu Ġesu rid jgħid ma nħallikomx il-tiema intom li se tgħaddu minn mumenti jibsa, diffiċli. Tħossukom mingħajr Alla missier. Tħossukom li m'għandkomx lejn min tirrikorru. U n-nies u d-dinja tinfixel, titħawwad. U Ġesu għal min iħossu b'dan il-mod biex jgħix il-ħajja nisranija, biex jgħix ta' bniedem veru, l-umanità vera li janfarka. Araw il-ħolqien, araw id-dar tal-ħolqien, f'liema stat irriduċejnija, araw il-gwerer li saru f'Gaza, fil-Libanu, fl-Ukranja, fil-Russja, f'Iżrael, u tista' tibqa' sejjer fit-32 pajjiż li dalodu sebħu fi gwerra, u gwerra oħrajn, il-mibeda, l-ejra, il-vendetta. U Ġesu qed jgħidilna ma nħallihomx il-tiema l-żgħażagħ tagħna, lin-nies tagħna, il-familji tagħna, lis-saċerdoti tagħna. Ma nħallikomx il-tiema. Qedtilkom ta' Pinu għax ta' Pinu jiġu ħafna nies li jkunu jixtiequ jarfu min iħobbhom. Insellmu l-ommijiet kollha. Il-koll nafu din ir-rabta ma' kurdun ta' mħabba. Insellmu l-kull omm, anke dawk li huma mejtin. Insellmu l-ommijiet spiritwali tagħna. Kemm sorijiet reliġjużi u din hija l-ewwel sena li l-Mother's Day qed igawdi f'dan is-santwarju ommijiet spiritwali, maternità spiritwali. L-istess kongregazzjoni li tilqa' fiħdana trabi, babies ċkejkni, adolescenti, żgħażagħ illi forsi ma sabux ix-xorti tal-imħabba u jikkuntattjawhom l-aġenziji minn Malta kollha iħabbtu l-bib tagħhom propju f'każijiet fejn ma jitfaċċa ħadd u jitfaċċaw dawn is-sorijiet illi dal-lejl u l-bieraħ u pit il-bieraħ fi skiet mingħajr ma jitkellmu l-aħbarijiet
ikunu qed jagħmlu assistenza għotja kontinwa ta' mħabba. Lilkom eżis ommijiet, lilkom li għandkom ix-xewqa li ssiru ommijiet, lilkom eżis ommijiet tagħna mejtin, din l-om ħelwa tagħna, Marija, mi se titlaqna qatt. Jirċevit l-Ispirtu Santu, kienet fiċ-ċenaklu mal-Apostli, talbet flimkien magħhom biex joħorġu b'kuraġġ, issa li kienu nqaflu, li kienu s-sakru, issa li raw il-fundatur tagħhom qed jiġi maqtul, tradut, miċħut, mitfun, imma li jirxoxtaw qam mill-imwiet se jibatilna l-Ispirtu u l-Ispirtu tal-verità. Nispiċċa. Il-Papa fil-festa tal-Madonna ta' Pompej 8 ta' Mejju ma riżura fis-santwarju tagħha. U l-ewwel kelma li qal fl-anniversarju tiegħu bħala suċċessur ta' Pietru lin-nies qalilhom hekk: hawnhekk hawn il-mamma tagħna, hawnhekk hemm l-om ħelwa tagħna, u jekk għandna l-om ħelwa tagħna il-Madonna m'għandniex għax nibżgħu u naqtgħu qalbna. F'Ottubru li għadda ġie hawnhekk Dun Fabio, minnu mir-Rabat jafu iktar, minnu familjari mal-familja Salezjana, u llum Dun Fabio għandu responsabilità mad-dinja kollha ta' dil kongregazzjoni kbira li welled Don Bosco, San Juan Bosco, imma wkoll li għandha devozzjoni kbira lejn il-Madonna Awżiljatriċi. Hawnhekk Arkubtejh, ftit il-bogħod minn feqjat jien għal dawn il-kelmiet. Issemgħu intom li qed issegwuni mid-dar, intom li qed titolbu magħna mill-isptar, mid-djar, intom li sbaħtu dal-għodu, għandkom ħafna wlied, imma ħadd minn dawn l-ulied mhu se jiftakar f'ommu. Intom eżis ommijiet illi qed tistrieħu fiċ-ċimiterji tagħna, u ħadd mill-ulied jew minn dawk li ħabbejtu ma jġibilkom fjura, jixel xema, joffrilkom qudiesa jew jgħidilkom talba. Lilkom nindedikaw dawn il-kelmiet sbieħ li ntqalu f'riġlejn il-Madonna ta' Pino. Fader Fabio għalek: Madonna, fil-bidu tal-missjoni tiegħi niftakar kemm drabi ġejt ta' Pino, ġejt ħdejk, ġejt infittxek u sibt lill-ommi, ġejt inkellmek u inti smajtni, ġejt nitolbok u inti aċċettajtni, imma di sabiħa wisq. Imbagħad ġejt biex immur lura d-dar, sellimtlek biex noħroġ u immur lura, inkompli x-xogħol, immur il-familja Salezjana, immur lura għall-ħidma tiegħi. Issa mhux qalilha u ndunajt li inti ġejt miegħi kemm hi sabiħa. Il-Madonna tħarisna. Nota pastorali li qed jibatulna r-rajja spiritwali tagħna dwar l-elezzjoni ġenerali 2026. Eżis ħutna. L-elezzjoni ġenerali hija ġrajja ta' importanza kbira għas-soċjetà Maltija. Se nagħżlu lil min se nafdaw it-tmexxija ta' pajjiżna għas-snin li ġejjin. Din hi responsabilità serja fuq spallejna li titlob minna li nippreparaw ruħna sew ħalli nieħdu deċiżjoni informata. Hi responsabilità li nivvutaw skont il-kuxjenza li tfisser li quddiem Alla narfu dak li hu sewwa u xieraq u nażlu dak li hu tassew għal ġid komuni u għal soċjetà ġusta. Il-vot tagħna hu tweġiba għal mistoqsija fundamentali: x'tip ta' soċjetà rridu nibnu għalina u għal ġenerazzjonijiet li ġejjin? Hi responsabilità li titlob minna li nażlu persuni ta' integrità u għelf li ħadnu u jgħozzu valuri etiċi li nemmnu fihom. Ewlieni fosthom
il-valur tal-protezzjoni tal-ħajja umana f'kull waqt u tar-rispett lejn id-dinjità ta' kull persuna, ixin ir-razza, il-kulur tal-ġilda, il-ġeneru, ir-reliġjon tagħha. Inħeġġu lil kulħadd biex nitolbu d-dawl u l-għajnuna tal-Ispirtu Santu ħalli nkunu nistgħu naqdu dmirna b'responsabbiltà u nagħmlu għażla tajba. Nitolbu biex kliemna inkluż dak li nikdbu fuq is-social media u għemilna inkunu mmexxijin dejjem minn spirtu ta' dialogu, ta' rispett sħiħ lejn il-verità, stima lejn xulxin ukoll lejn dawk li jaħsbuha differenti minna. Natukom il-barka pastorali tagħna miktuba fid-9 ta' Mejju festa ta' San George Preka. Charles J. Xikluna, Arċisqof ta' Malta, Anton Teuma, l-Isqof ta' Għawdex, Joseph Gallia Kurmi, l-Isqof Awżiljarju ta' Malta. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx. F'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel u f'kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier li bih sar kollox. Niżel mis-smawijiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. Ħaj l-ġisem fis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li jagħti ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem f'fomm il-profeti. Fi Knisja waħda qaddisa Kattolika u Apostolika, nistaqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew nitolbu issa l-Ispirtu Santu. Aħna ma nafux nitolbu kif imiss, imma aħna m'għamdin. Aħna ġejna midlukin biż-żejt tal-Griżma. L-ewwel talba nagħmlu għal Papa Ljun, talba speċjali għall-Isqof tagħna Anton. Ejjew nitolbu għal dawk iż-żgħażagħ li f'dawn il-ġranet se jsiru saċerdoti ġodda. Ftit baqalna imma nitolbu għas-seminaristi. Dawk li se jsiru djakni, għandna 2 oħra. Għawdex 2 se jsiru saċerdoti u 2 se jsiru djakni. Nitolbu għal dawk ta' Malta, s-seminarju tal-Virtu. Nitolbu biex ikonna vokazzjonijiet, partikolarment intom il-morda li qegħdin tarawna biex toffru s-sofferenza tagħkom għal din il-kawża ġusta. Nitolbu. Smana nitolbu mulej. Tolbu għall-ommijiet mejtin. Nitolbu għal dawk li huma imweġġejn. X'in inkunu nagħmlu l-programm fuq it-television, programm minn Tapinu, iċemplulna ħafna romol u ommijiet imweġġa. Minn min? Minn uliedhom. Hekk jew nitolbu bil-ġenituri ma jweġġewx l-ulied u l-ulied ma jweġġewx il-ġenituri. Nitolbu ismana il-paċi, id-dinja għadha mqalba. Propju hekk waqt li sejrin għall-ewwel dera tal-Madonna ġewwa Fatima nhar l-erba' li ġejja, il-Madonna qalet itolbu għal konverżjoni, itolbu r-rużarju, ir-rużarju ħalli d-dinja u l-qalb ta' ħafna nies anke Malta issib il-paċi. Nitolbu ismana il-marit. Ħafna nies huma morda, imma ja nidħlu fil-ward tal-babies, tat-trabi. Għandna trabi morda.
Għanna nies morda. Illum xi ħadd dieħel l-operazzjoni. Xi ħadd ġie ringrazzja l-Madonna, ġie riżultat tajjeb. Oħrajn li m'għandhomx tama ta' fejqan. Min għandu anniversarju, birthday, lil Madonna jrid jgħidilha grazzi. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Issa nkantaw flimkien waqt li nofru ħobs minn bit. Tiddejqu stkantaw anke mid-djar. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla Missier li jista' kollox. Għamu lejn il-idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja t-ismu għat-tiġir tagħna tal-Knisja b'qansaħ. Jitla' quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerti li qegħdin nagħmlulek. Issa li jogħġbok naddafna minn dnubietna, nitħejjew għal ħajja tajba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfo qlubna l-fuq. Zuħajr l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek, iżda b'ferħa akbar inxandruha f'da żmien fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna u bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel u waqt li ntela għas-salvazzjoni tagħna sar għalina is-saċerdot, l-altar u l-ħaruf. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddis ninfaħruku bil-qalb intennulek. Qaddis. Qaddis, Qaddis, li Alla tal-eżerċiti, smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewiet. Imbierek ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewiet. Ninżlu għarkubtejn. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħataw mir-raj ħibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' raddi l-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Imbagħad qalilhom: għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej. Xantu bil-fer il-qawmi tiegħek, stennew sa ma tiġi fil-glorja
Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr, int oġbok tilqana un quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha u ittaqaf l-imħabba mal-Papaljun, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek li għalihom qed nofru s-sagrifiċċju tal-Qudiesa, l-ommijiet mejtin, Monsignur Eukarist Sultana, Gigi Rapa, Giuseppe Benvenuta u Salvu Attard, Rosaria u Karmnu Biġeni, is-sorijiet tal-Kongregazzjoni Dominikana. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk għandna l-Ġesu fl-Ewkaristija, nagħmlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun id-drittet fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħat. Daħanix fil-ġbin, zdeħlisna minn. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba fil-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew, nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, jien nagħtikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem, il-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi l-xulxin. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Dan hu l-ħaruf tal-Alla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej. Ma jisħobnix tidħol taħt is-saqaf tiegħek, dejjem kelma waħda. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal ħajja ta' dejjem. Amen.
fiskietek u l-ġabra, ejja nindunaw x'ġara u b'fidi nirringrazzjaw l-Alla. Nitolbu u Alla ta' dejjem li tista' kollox ġeddidna l-ħajja ta' dejjem bil-qawmin ta' Kristu mill-imwiet, kattar fina l-frott tal-misteru tal-għejd u imla l-ruħna bil-qawwa ta' jikelli salvana bi Kristu Sidna. Amen. Nixtieq nawgura minn qalbi lill-ommijiet, l-ommijiet ħajjin, l-ommijiet imweġġejn. Nixtieq nitlob ukoll għal dawk li jixtiequ jsiru ommijiet. Ukoll it-tlet Ave Marijiet li se nagħmlu u anke l-innu li nkantaw f'Mejju. Nixtieq li l-koll kemm intom tkantaw. Hekk knisja li tkanta, santwarju, aħna meta mmorru fis-santwarji barra dejjem nibqgħu mistaġbin. Medjugorje, Fatima, Lourdes, hawnhekk għażlitu l-Madonna wkoll. X'inhu jżommna milli nersqu iktar lejn il-Madonna. It-tieni erba' nhar l-erba' jew nirringrazzjaw għall-Madonna pellegrinaġġ minn dlam sa dlam. Ejjew din id-drawwa sabiħa ngħadduha lit-tfal, liż-żgħażagħ tagħna, lill-familji żgħar tagħna, partikolarment lilkom li qegħdin hawn. Ejjew fis-6:15 nhar l-erba' ġibu l-kuruna tar-Rużarju u jkollna r-Rużarju quddiem Ġesu Ewkaristija għax il-Madonna tridna nitolbu t-talba sabiħa tar-Rużarju. Mhux il-qudiesa biss jew nażlu it-talb personali bejn nofsinhar u l-5 ta' filgħaxija hawnhekk fil-kappella l-adorazzjoni fi Skiet. Imbagħad tara żgħażagħ ġejjin kemm hu sabiħ u jidħlu hemm ġewwa jaduraw il-Ġesu fi Skiet u jitolbu lill-Madonna. Ejja ngħidu kelma ta' kuraġġ, jiġifieri int li qiegħda hawn, int li tiġi minn Malta u tgħid jien ma mmurx Għawdex, jekk ma mmurx ta' Pinu, ma nkunx naf li ġejt Għawdex. Għaddi għal ta' warajk. Ejdilhom x'ġara hawnhekk għax ħafna ma jafux. Ħafna jiġu bit-tradizzjoni. U allura dawn l-erbat ikunu mezz sabiħ biex inkunu nistgħu nwasslu id-devozzjoni tal-Madonna ta' Pinu hekk fil-qlub ta' tfal iż-żgħażagħ tagħna. Issa ħanistieden lis-sisters biex wara 3 Ave Marijiet inkantaw l-innu intlaxqa tas-sema fil-ħlewwa ta' Mejju. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Wara l-barka tal-aħħar nidħlu bħalma nagħmlu dejjem, imma l-ommijiet li jridu ħanatu ritratt sabiħ tal-kwadru mnejn il-Madonna tkellmet. Jekk mhux għalikom għatuh lil xi ħadd ħanxerdu d-devozzjoni lejn dan il-post għażiż. Inkantaw flimkien. Oh
iż-żmien. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Fisimkom li qegħdin issegwuna mid-dar, hawnhekk inġbarna familja waħda. Nistieden il-Madre Ġenerali biex fisimna, fisem l-ommijiet, jien inħoss li dawn is-sorijiet huma sinjal ta' maternità spiritwali fis-santwarju. U għalhekk fisem l-ommijiet kollha, imma intom madre illi għandkom responsabilta kbira biex twessu qalbkom u tkunu ommijiet għal ħafna tfal, subin u bniet, ġejjin minn reliġjonijiet differenti, minn kulturi differenti. U intom tiftħu l-bieb għal każijiet li ħadd ma jridhom għal fostering. X'eżempju kbir tatuna. U għalhekk ejja nitolbu għal-missjoni tagħhom, mhux biss dik li qed jagħmlu ta' Pinu, imma wkoll il-missjoni li dalgħodu qed jagħmlu f'dawn id-djar tagħhom. Nsellmu l-Madonna u ngħidula sliem għalik Sultana, Om tal-ħnien, l-ewwa tama tagħna, sliem għalik lilek ingħajtu, għaliex aħna t-turufnati u l-itteva, lilek nitngħidu, aħna li nibku u nolfku f'dan għal-wied ta' dmugħ, ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan it-turufnament il-Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa. Itlob għalina qaddieshom Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Il-mulej magħkom bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen.